Bqajna fejn konna. Ħafna propaganda xejn. Dan kien is-sentiment ewlieni li qasmu magħna numru ta' persuni li l-ħamis marru jagħmlu x-xirja tagħhom fil-jum li fih bdiet is-suppost skema ta' ross li ħabbar Robert Tabela b'tant pompa. Tul il-jum iltqajna ma' numru ta' persuni li kienu għadhom kif ħarġu minn ħwienet jew supermarkets. Ħafna jirrimarkaw li ma rawx differenza fil-kont tagħhom, punt ieħor interessanti u li ma kien hemm ebda tip ta' ross fuq il-prodotti lokali bħal-huma il-ħalib, il-ħobs u l-frott u l-ħaxix frisk. Raj differenza fil-prezzijiet? L-istess. Fil-kont totali rajt differenza forsi iktar jew inqas? Li xejn inqas ma rajt. Raj differenza? Insomma, mhux dam il-laġin vodi rifrankajt jisut kien 129 u għamlu 19. Ġiri 20 kull waħdu forti tifhimha. U l-ħalib ta' barra qiegħed irħas minn ta' Malta. Rajt jekk kienx hemm xi ross forsi minn qabel? Le, ma ċċekkjajtx. Naħseb li m'għandim kien. Anka l-prezzijiet huma għala. Ilhom jolaw u komplu jolaw. No, it's becoming very expensive. So the total. So get it less than 20 now, it's over 25, 35. Għax daw dejjem ikollhom roħsta huma, dejjem ikollhom special offers. I don't think I pay the same. Rajthom raħsu jew żdiedu? Żdiedu. Dawn il-kummenti jirriflettu xenarju illi l-esperti fl-industrija fosthom membri tal-Malta Chamber kienu diġà qed ibassru. Il-numru ta' prodotti huwa wieħed limitat. Il-prodotti mhumiex neċessarjament il-prodotti li jrid jixtri il-konsumatur jew li huma tajbin għas-saħħa tal-konsumatur. Il-kumpens pożittiv jista' jkun qiegħed jiġi viċe versa ikkumpensat b'ċaqliq fi prezzijiet tal-kumplament tal-basket tax-xiri tal-konsumatur u allura il-kont finali tal-konsumatur jista' ma jkunx qiegħed iħalli l-impatt mixtieq. Ħafna nies fl-industrija jgħidu li din l-istess skema li daħlet fis-seħħ propju fl-ewwel jum ta' frar hija possibilment ta' riskju mhux biss għall-konsumaturi imma anke għan-negozjanti infushom. Kemm dawk li pparteċipaw f'din l-iskema kif ukoll għan-negozji żgħar, apparti li kien hemm biża' li ċertu prodotti jafu jkomplu jolew fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Dan meta l-inflazzjoni madwar l-Ewropa speċjalment fuq l-ikel qiegħda tonqos.